għandna storja għalikom. U l-istorja tmur xi ħaġek. Il-kitara tinsab f'nofs il-kamra, fleġġo nofs il-mostar tista' tħoss il-kalma, post fid-dalma, sakemm ġuvni fettaħ il-bib beraħ l-iskiet telaq bla ħela ta' ħin minnu fih beda, b'saħħa joqsa ma joqtol ajat joqtol attak tal-ġenitur, prova jidħol fi-stat. Nota, tema, għax jaf li daqġejn. Nota, reġament kapaċi għal xejn. Tepa l-ħarsa, lej ritrat li mibli trab, lej il-raġel li kien għadu jispiraħ, beda jkanta nannu kif inti tlaq, nishtiq insir naf inti kif inti nsab, jimxi pass lejlin kwatru, jitfall kitara fuq l-ispalla u jitlob għal-miraklu, għandu kilba l-ħbib, jishtiq bidla naqsix, f'dal-moment infaqa birra mal-bib, jinsa dal-ħsieb. Teatru! L-istorja tkompli, pero qabel xejn nilqgħu lura lil-Brooke. Ma taqqa tal-kitara, rixti barra minn ġol gaġġa b'saħħa biex nsalva, mill-ħabsi qed nitħalla, nissapporti dal-aġġ ħalli forsi mbagħad jien. Ma gaġġa tal-kitara, rixti barra minn ġol gaġġa b'saħħa biex nsalva, ma taqqa tal-kitara, ma taqqa tal-kitara. Kitara edha fl-art mal-wart fej għal xej tajja tista' tgħid bart intant ġejt fajla li bħal li bsa xej sa tgħid tibki mill-qalb mal-pjan tibda l-lejl rakla rusi bu soħra tħossa ċuġ moħħa mitluf titmut frokna żgur li mhux posta hawnhekk ma tafx li hu minn taħt għalih stennit biex tgħix bħal embriju friżat ftakret meta ċurket tagħha wadbet iċ-ċurket il-fuq netqax dina mhux hekk ħaqqa ħadd ma taħħa support, ħarġet xafra u poġġiet ix-xafra mal-fort. Nofs il-konfużjoni, nipprova ssib is-soluzzjoni. Ħalet isfel qabel tixbel naħar konklużjoni. U l-kitara dina ratem fin-nofs resqet ix-xafra u bija qablet id-nofs ħares il-bot. Ma daqqa tal-kitara, rixti l-barra minn ġol gaġġa b'saħħa biex nsalva, mill-ħabsi qed nitħalla, nissapporti dal-aġġ ħalli forsi mbagħad jien. Ma daqqa tal-kitara, rixti l-barra minn ġol gaġġa b'saħħa biex nsalva, ma daqqa tal-kitara, ma daqqa tal-kitara. Il-kitara mhijiex wisq bot, tifel jisma' Slipknot, hip-hop, bid-dritt kif sib post u kollox jiswed biss, mhux biss flok, bit-top u spiss u bit-top dar tisfrok. Mhuwiex tifel li jitlob imma qas tifel li mistħoq kilma. Laqas m'għandu wiċċ tost imma qafli u timbrat u ġġudikat għax mhux libes il-biss bħalma u kulħadd. U fil-fattu ma kienx b'saħħtu qed imbiċċer mid-daqqiet sabuħ sitta mill-qżies waħdu u tfajliet daħku bih ma li dan dam biex dan qam bħal xi anzjan. U dan mara l-kitara kif dara jagħmel dejjem ħalli jinsa x'ġara u wara jkompli sejjer ġabara qisha tarbija għajja tajta u sabbata mal-ħajt li kważi tard fija. Issa żmien illi jirvilla bil-illa faqa il-mirja telaq bil-ġirja webbes il-pont l-ebda kalba nislem ħares fuċċi x-xitan din id-darba tbissem. Brooke!